Mela, m'hemm xej illi jekk kiltu jiena nista' nrozz salib li l-nifsi għax xejn f'daqqa, xejn minn dan, u għax nagħmlu b'mod regolari f'ammonti kbar l-aktar li wassal għal problema biex naqqat naqra mal-mistoqsija tiegħek. Mela, aħna at the end of the day kif jgħidu bl-Ingliż, jekk irridu neħilsu minn xi ħamżejjed, irridu naraw illi jekk jista' jkun qed naħarqu aktar milli qed niklu. Issa, inti taf daqsi, aħna l-koll impenjati, kollha nitkellmu qabel il-programm illi nsibu forsi dik in-nofsi 20 minuta x'niċċaqalqu. Kemm hawn minna li jista' jagħmel xi 3 sigħat training biex da kemm naħraq inkompli nżidu? Ftit. Mela l-iktar kontroll li għandna huwa fuq kemm qed niekol u x'qed niekol. Mela għalhekk isir tant enfasi fuq kemm importanti x'niekol u kemm niekol għax dak l-aktar li għandna kontroll fuqu. Mela pereżempju hawn Malta nħobbu ħafna l-aġin. Però tmur l-Italja semmejtu ħanka l-isdott ta' qabel, da mhux ħajtik xi borma aġin. Il-portion. Li għandek bżonn. Eżatt, ġifieri, jekk aħna ħaniżvugaw fl-ikel, il-konsegwenza ħad tkun dak mhux ħanamluh number 2, dak mhux ħanamluh number 1, dakka iż-żejjed